Ġiet inawgurata t-tielet flyover tal-proġett tal-junction tal-Marsa li eventwalment se twassal mill-inħawi ta' Santa Luċija għal triq għall-Domoro fil-Marsa. Fl-istess ħin Infrastruttura Malta neħħiet darba l-dejjem is-sistema ta' traffic lights li għal dawn l-aħħar 22 sena kienu jikkontrollaw it-traffiku fl-aktar żona traffikuża fin-nofsinhar ta' Malta qrib iċ-ċimiterju tal-Addolorata. L-istruttura l-ġdida hija l-itwal waħda tal-għamla tagħha f'Malta u se twassal għal tnaqqis drastiku fil-ħin tal-ivvjaġġar u stennija f'din iż-żona traffikuża tal-pajjiż, kif spjega l-Kap Eżekuttiv tal-Infrastruttura Malta Fredrika Zoppardi. It-Tielet Flyover li kellha ħafna fetħet ġimgħat qabel. Din eventwalment il-proġett se qed jintuża biex min ġej minn Santa Luċija li se tal-Addolorata irtu minn ħalejn tal-Qabel tal-Domoro jgħaddi minn fuq il-flyover. Imma issa mod temporanju se nitolbu bil-kontroll, ġifieri il-vetturi li ġej minn tal-Domoro u li traffic lights biex jitilgħu lejn Santa Luċija issa se jkunu qegħdin jgħaddu il-flyover u jibqgħu għaddejjin minn hawn. Din it-tielet flyover tlestiet 6 ġimgħat qabel iż-żmien u l-gverta tagħha tinkludi 65 travu tal-konkos. Dawn jiffurmaw karreġjata ta' 227 metru b'żewġ korsiji illi tola kważi 16 metru il fuq mill-art. Il-Ministru għall-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Borg spjega li sa Ġunju se jkunu nfetħu 4 flyovers oħra u sal-aħħar tas-sena d-dieħla se jitlesta dan l-akbar proġett infrastrutturali li qatra pajjiżna illi sar b'investiment ta' 70 miljun euro. Sal-aħħar tal-Ġunju tas-sena d-dieħla ħanlestu 4 flyovers oħra u allura matul is-sena d-dieħla naraw il-proġett. Mal-ftuħ tat-tielet flyover intfew immedjatament it-traffic lights biswit iċ-ċimiterju tal-Addolorata bil-karozzi deru jibqgħu għaddejjin fid-direzzjoni tagħhom. Preżenti kien hemm ukoll l-eks Ministru Laburista Charles Buħaġar li 22 sena ilu kien inawgura din is-sistema ta' dwalijiet tat-traffiku meta kien Ministru għat-Trasport. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.